Flimkien mal-kumplament tad-dinja għadha 12 ta' Mejju, Malta se timmarka l-jum internazzjonali dedikat biex in-nies isiru jafu aktar dwar żewġ mardiet li ftit nafu fuqhom, il-fibromialgia u dik magħrufa bħala l-ME. Kif spjegat Rude Bono l-President tal-ME CFS u FM Alliance, mażul ix-xemx bosta binjiet f'pajjiżna se jkunu qed jinxtelu blu jew vjola biex joħolqu aktar sensibilizzazzjoni dwar dawn iż-żewġ kundizzjonijiet li bosta jqisuhom bħala diżabilità inviżibbli. Għada fil-fatt huwa jum l-arfien tal-fibromialgia u l-ME u matul il-lejl tal-lum ikun hemm event li jissejjaħ Light Up the Night illi jiġi rikonoxxut madwar id-dinja kollha. Ġifieri jkollok pajjiżi kbar bħal Kanada, il-Kanada pereżempju jixelu Niagara Falls. L-Amerika jixelu postijiet kbar li huma rinomati sew. Malta, grazzi għall konsilli lokali u l-gvern lokali għandna apprezzament tajjeb ħafna għalih dan ix-xogħol għaliex dejjem jgħinuna u jagħmlu l-mixela tagħhom fi blu jew vjola. Rude Bono qalet ukoll li b'kollaborazzjoni ma' Università fl-Iskozja li għandhom dipartiment fejn isiru l-comics saret ħidma sabiex jiġi krejat komik apposta dwar l-ME. Bdiet inizjattiva biex aħna nagħmlu komik ieħor dwar l-ME biex ikun hemm il-bilanċ anke dwar l-arfien dwar din il-kondizzjoni. Għada se ssir is-soft launch tiegħu, dawn il-comics ħajkunu bil-Malti u bl-Ingliż, ġifieri għandek opportunità u firxa kbar minħabba li qiegħed b'żewġ lingwi u ħajkun mifrux madwar id-dinja kollha, ġifieri ħajkun online, bniedem jista' jagħmel download u jista' jixxerjah u ħajkun hemm ukoll miżuri fejn wieħed jista' jkejjel kemm ġew downloaded dawn il-comics. Sa issa tal-fibromialgia nafu li hemm iktar minn 15,000 kopja li ġew downloaded. Rude Bono saħqet ukoll dwar l-importanza li f'pajjiżna jinħoloq aktar għarfien dwar dawn iż-żewġ kundizzjonijiet minħabba li bosta ma jifhmux id-tbatijiet u l-uġieħ li dawn iġibu magħhom.